Għal raqda komda u mistriħa, għanżel is-saqijiet Eminflex. Boxin sena garanzija. Għal aktar informazzjoni ċempel issa fuq 27-28-28-28. It-tenfu gżejjer Maltin illum kien ftit imsaħħab u bir-rieħ l-ogħla temperatura 16 grad Celsius. Xita fl-aħħar 24 siegħa 8 mm.4. Xita mill-ewwel ta' Settembru hawn 495 mm.8. Dal-aħħar sarajn kif mistenni jkun għadha t-temp u fl-erba' tim ta' wara. It-temp mistenni jkun ftit imsaħħab, rieħ mill-punent ma' jistru forza 5 li jdur lejn il-punent il-biċ forza 3. L-ogħla temperatura 16 grad Celsius, l-inqas 11 grad Celsius, temperatura tal-baħar 15 grad Celsius, indiċi tar-raġġi UV 4. It-tnejn it-temp mistenni jkun bħalbiet iżolati tax-xita. It-tlieta ħalbiet iżolati tax-xita. L-erba' temp mistenni jkunu wkoll bħalbiet iżolati tax-xita. Il-ħamis xemxi biftit sħab. Dak kien rapport dettaljat tat-temp li jinġib lilkom mis-sit elettroniku maltaweather.com. Għal raqda komda u mistrieħa, għanżel is-saqijiet Eminflex. Boxin sena garanzija. Għal aktar informazzjoni ċempel issa fuq 27-28-28-28.